L-esperti tal-Bank Ċentrali rrevedew il-fuq it-bassir dwar tkabbir ekonomiku li mistenni jkollu pajjiżna din is-sena. Fl-aħħar rapport ekonomiku tiegħu, il-Bank Ċentrali qal li l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber bi 3.6%. Dan meta sa Diċembru li għadda, l-istess bank kien qed ibassar tkabbir ta' 2.8%. B'hekk f'inqas minn 6 xhur, it-tbassir ekonomiku tieb b'0.8 punti perċentwali aktar. Il-Bank Ċentrali qed jistenna li matul is-sena l-investiment privat jola b'mod qawwi filwaqt li l-inflazzjoni tibqa' baxxa f'livell ta' 1.1%. Hemm imbassra wkoll rata ta' qgħad li se tibqa' qrib il-minimu storiku ta' 5.7%. Id-dejn nazzjonali mistenni jkompli jonqos filwaqt li l-pagi se jolgħu b'aktar milli żdiedu din is-sena. Fir-rapport tal-Bank Ċentrali jissemmew ukoll diversi fatturi li waslu għaż-żieda fil-konsum, fosthom l-impatt pożittiv ta' tnaqqis rati tat-taxxa ta' dħul. Fl-isqarrija l-Gvern qal li tbassir tal-Bank Ċentrali huwa konferma oħra ta' suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Il-Gvern żied li jemmen li Malta fatlilha aktar potenzjal x'tilħaq u għalhekk fix-xhur li ġejjin se jiżdied l-impenn biex ikun attirat aktar investiment f'pajjiżna u tkompli titjieb is-saħħa tal-akkwist tal-familji Maltin u Għawċin.